Il-budget ippreżentat mill-Gvern ta' lil kulħadd mingħajr ma ħa lil ħadd. Kien hekk li l-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva l-budget imressaq waqt l-indirizz li għamel f'attività politika il-ħadd filgħodu. Sabiħ ta' dan il-budget x'inhu? Illi l-miżuri kollha illi ħanispjega ma kinux miżuri kif jgħidu bl-Ingliż robbing Peter to pay Paul. Mhux ħadna lil dan biex tajneħ lil ieħor. Ma ħadna lil ħadd u tajna lil kulħadd. Fil-Birgu l-Prim Ministru sostna li tassew Malta hija suċċess fejn il-ġid qed jasal għand kulħadd għaliex intlaħaq bilanċ biex miż-żgħir sal-kbir isset jimxu l quddiem fil-prosperità. Jagħmel ġdid dan il-gvern u li qiegħed jagħti liż-żgħir. Li qed jissostni lil tan-nofs. Imma li l-gvern mhux qed jieħodlu. U għalija dik hija importanti ħafna għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-kbir joħolqu x-xogħol. U l-iktar ħaġa popolari illi wieħed jista' joqgħod jagħmel huwa li noqogħdu ngħidu inti sinjur ħanoħdulek il-flus. Ir-rwol ta' gvern huwa illi kulħadd jimxi l quddiem. Joseph Muscat qal li l-miżuri soċjali introdotti fil-budget se jkunu possibbli biss għax is-sisien tal-ekonomija huma stabbli u pajjiżna rreġistrat tkabbir ekonomiku rekord. Sostna kif il-Gvern ħadem u qed jibqa' jkun impenjat biex aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol, iżda l-mexxej Laburista spjega li jeżistu sitwazzjonijiet fejn hemm persuni li ġenwinament ma jistgħux ikollhom xi forma ta' dħul minn xi impjieg minħabba l-problemi soċjali akuti li jinsabu fihom. Għal dawn in-nies partikolari hemm gvern bruħ soċjali li ħaseb fihom. Lil dawk in-nies qed ngħidulhom aħna mhux ħanoqogħdu waħlu fikom ngħidu tort tagħkom li qegħdin fil-faqar. Tort tagħna ikun bħala soċjetà jekk tibqgħu fil-faqar. U għalhekk issa il-frotta illi ġbarna qegħdin inqasmuha. U l-ewwel ma ħsibna fiż-żgħir nett.